Il-Knisja f'Malta trid li ċ-ċittadini f'pajjiżna jgħixu bl-aħjar stil ta' ħajja possibbli, kemm għall-ġenerazzjonijiet tal-lum u anke dawk futuri. Kien għalhekk li ftit jiem qabel ma jkun ippreżentat il-baġit tas-sena d-dieħla, il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta ippubblikat il-proposti tagħha f'dokument bit-tema Inġeddu l-mod ta' x'nifhmu bi progress. L-ewwel qasam li tkellmu dwaru hu trasport, wieħed mill-aktar oqsma li joqtu lin-nies tul is-snin kollha, fejn saħqu fuq il-bżonn ta' soluzzjonijiet fit-tul minflok dawk temporani. Il-Kummissjoni tissuġġerixxi titjib fit-trasport pubbliku, iżda wkoll li jiġi mħeġġeġ aktar il-carpooling, il-mixi u ċ-ċikliżmu filwaqt li jsiru alternattivi validi għal vetturi privati. Komplew li hu meħtieġ li jkunu implementati l-Istrateġija Nazzjonali tat-Trasport 2050 u l-abbozz għall-Pjan Nazzjonali tat-Trasport 2025 filwaqt li għandhom ikunu kkunsidrati wkoll soluzzjonijiet alternattivi bħal teleworking. Settur ieħor li semma kien l-ambjent bil-Kummissjoni tappella lill-awtoritajiet biex jaħdmu għal gżira aktar nadifa bit-tħawwil ta' aktar siġar u pjanti f'żoni urbani. Tennew ukoll li hemm bżonn li jsir ippjanar bil-qudiem għall-użu tal-art b'mod effiċjenti ħalli jkun protett il-wirt ambjentali. Il-Kummissjoni fih dan il-Knisja f'Malta irreferit ukoll għal problema tal-obeżità b'soluzzjonijiet għal din jinkludu iż-żieda fl-attività fiżika fl-iskejjer, introduzzjoni ta' miżuri fuq ikel ħażina s-saħħa u inċentivi biex jiżdied il-mixi jew l-użu tar-rota. Dwar il-problema tas-saħħa mentali ingħad li hemm bżonn li jingħataw l-aħjar servizzi lill-pazjenti iżda wkoll il-qraba tagħhom u lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Il-Kummissjoni trattat ukoll problema oħra li fl-aħħar xhur kienet fuq fhom kulħadd, dik li l-akkomodazzjonijiet m'għadhomx affordabbli, fejn ingħadda messaġġ dirett lill-Gvern. Kienu suġġerit li ssir skema ta' proprjetà bis-sħab, ipoteka garantita u tnaqqis tal-imax fuq is-self mit-taxxi. L-aħħar qasam li ffukat fuq il-Knisja kien dak tal-immigrazzjoni fejn ingħad li hemm bżonn li jkunu assigurati kundizzjonijiet tajbin u ugwali. Il-Kummissjoni saħqet li hemm bżonn jinfetaħ ċentru biex jintlaqgħu persuni ħalli jingħataw il-protezzjoni meħtieġa. Dan għandu jkun għar-refuġjati rikonoxxuti u għal dawk li ħaqhom protezzjoni sussidjarja.